Il-miliet isservi ta' pawża mir-rutina ta' kuljum. Hekk kif meta jasal il-miliet, l-om timla l-plat bil-ftiet u l-missier iqabbad iżniet. Iżda kif bosta familji ikunu madwar il-mejda tal-ikel, il-ħidma ta' numru ta' volontira f'santwarji tal-annimali ma tiqafx, hekk kif dawk l-isfaw abbandonati xorta jridu jitrejqu. Tkellimna ma' Joyce Sherry, volontira fis-santwarju Carers for Stray and Abandoned Felines, li qaltilna kif darbtejn kuljum tkun xi tkun il-ġurnata, il-volontira imorru u jitimgħu lil madwar 300 qattus abbandonat. Għanna l-volontira, dejjem għanna bżonn aktar volontira. Ikenna ċertu xogħol mhix dejjem inlaħqu miegħu jenna veterans u affarijietek, allura importanti li kenna naqa volontira mhix ħażin biex ikunu jistgħu jimlew dak li jridu joħorġu. Fil-miliet niġu għax huma xorta jridu jieklu, le niġu xorta ġifieri darbtejn kuljum xorta. Spjegat kif is-santwarju dejjem hu fi bżonn ta' donazzjonijiet ta' kull tip fosthom ikel u flus u dan il-miliet ippreparaw ikla speċjali ta' tiġiġ għal qtates kollha permezz ta' donazzjonijiet li nataw. Tennit l-importanza li qattus jitqies bħala parti mill-familja. Importanti li jkun bħala parti mill-familja. Dan ma tistax tadotta jenna faxal miliet biex tagħtih bħala rigal jew xi ħaġa hekk. Għandek commitment ta' 15-20 years hekk ma jimraċ. U importanti li jkunu parti mill-familja. Inutili ġib qattus u titfew jenna f'ġa kamra għalih jew m'għandekx biżejjed ħin. Qattus mhux bħal-kelb, aktar indipendenti imma xorta. They have to be included fil-familja. Joyce qaltilna kif l-aktar li jsibuha diffiċli biex jadattaw santwarju u maqtates li jkunu trabbew mal-familja u għal xi raġuni spiċċaw abbandonati. Hawnhekk tkellmet dwar l-importanza li wieħed jikkunsidra jadotta qattus kbir fl-età. Li tagħti ċans an older cat hija oġġett sabiħa. U sfortunatament ġieli kellna dawn il-home cats li jkunu abbandonati minn sidhom għal ċertu raġunijiet, kulħadd ikellu xi raġun tiegħu u dawn qtates ma jkampawx fis-santwarji. Allura importanti li dawk isibu home. Hekk kif temmet l-intervista, Blanc komplet bil-ħidma tagħha fis-santwarju flimkien mal-kumplament tat-tim. Persuni li jiġdu l-imħabba li għandhom għal dawn l-annimali li sabu familja differenti lesta li tieħu ħsiebhom u tħobbhom.